f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla l-mistiedna tiegħi Atriċi Kim Dalli m'għandha bżonn tal-ebda introduzzjoni wiċċ familjari magħkom it-telespettaturi ta' wan fil-fatt fl-aħħar tas-sena li għaddiet stajna narawha lil Kim fis-serje The Woman of the George Cross Island. Xogħol ta' Kim Dalli flimkien ma' Sharpshoot Media għal Kim kien ta' unur taħdem fuq dan il-proġett għax fil-fatt Kim irnexxilha terġa' tagħti isem, terġa' tagħti l-ħajja lil nisa Maltin li tant ħadmu fil-gwerra ismijiet li konna ilna ma nisimgħu għal snin twal. Kim ix-xahar li għaddiet iċċelebrat l-anniversarju ta' żwieġ tagħha, Kim miż-żewġa l-attur Daniel Azzopardi kienu ltaqgħu fuq is-sett tas-serje Deċeduti. Il-lejla inġedduna għal memorji lil Kim ta' dakinhar tat-tieġ tagħha. Niltaqgħu ma' Kim minn hawn u ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Experience life with Bridgepoint. OK Home. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time illum l-4 ta' Ġunju illum beda uffiċjalment is-sajf. Infakkarkom li jekk tidħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi mbonnici.tv tkunu tistgħu taraw id-dettalji kollha ta' xi qiegħed inservi lill-mistiedna tiegħi ta' kuljum u tkunu tistgħu tippreparawhom intom id-dar ukoll. Nieħu gost nisma' minn għandkom l-opinjoni tagħkom fuq dak li qiegħed inservi u jekk tippruvawhom id-dar tgħiduli naqra x'taħsbu. Wasal il-ħin biex illaqgħukom mal-mistiedna tiegħi tal-lejla. Atriċi li ħadd tiċċelebra l-birthday tagħha 5 ġimgħat oħra. Nilqa' miegħi lil Kim Dalli. Hello Kim, kif int? Għaraft tal-mużika. Jekku, ijwa xmamori. Grazzi tal-li ċettajt l-istedina, tista' takkomoda ruħek. Minn hawn ftit oħra ngħidulkom għalfejn daqqejtilha dil-mużika, però rridu nżommu ma' tradizzjoni Kim, irrid nirreġistrak. Sewwa. Isem u kunjom? Kim Dalli. Kim Dalli. Data ta' twelid? 2 ta' Awwissu. 2 ta' Awwissu. Fejn inti mwilda? Jiena mwilda trabbejt San Pawl il-Baħar. San Pawl il-Baħar. Residenti? Imġar. Imġar. Professjoni? PR Communications Manager. PR and Communications Manager. Jiena llum Kim biex inkun onest miegħek naqra delus għax bdejt nistennik li ħaġġib il-pip miegħek. Kemm għandu żmien issa? Il-ħanini tiegħi għandu 13-il sena. 13? Kelb xwejja. Ma jidirhomx għax huwa kelb Malti ta' razza Maltiż. Ġifieri abjad kienu abjad baqa, ma abjadx biex ngħidu hekk, baqa dejjem kien abjad. U l-pip mhux l-ewwel darba li rajni ħonset miegħek. Iva, hija kont nġibu miegħi. F'liema serje konna naraw il-pip. Rajnieh Strada Stretta, rajnieh Flarusa. Iva, fejn sajt iddaħlu kont iddaħlu. Kif kien iġib ruħu meta teħdu miegħek għall-filmi? Vera tajjeb. Kien ibellaħni, jisu hekk kien ittrejnjat u vera ma kontx ittrejnjah fuq hekk. Ġibri literalment attur naturali. Iva, per eżempju, darba kelli xena partikolari Strada Stretta ma' Benkamin. Konna jiena u pib bejnietna. Meta kien hemm il-mikrofon, il-boom mic ngħidulu li kuna jiġbed is-sound, viċin il-ħalq tiegħu waqaf jieħu nifs. U ejja. Biex is-sound jistema' aħjar, biex meta il-mikrofon kien viċin tagħna, waqaf jagħmel taf kif jagħmlu l-klieb. U mbagħad meta kien il-bot imbagħad reġa' kompla. Tgħidlix kif, ma nafx kif. Darba kellkom xena u ridtuh ifittex fil-ħamrija. X'teknika kontu użajtu? Iva ta' parti suppost kellu jfittex fil-ħamrija u dejna naħbulu trips u l-affarijiet fil-ħamrija, ma naħseb li żed ħaġa li ħadmet u mbagħad ħaffirna daqsxejn ta' ħofra fil-ħamrija. Għamilna bawl bl-ilma u fil-verità ma jifittex biex jixrob l-ilma, ma der li jisret iħaffer. Però isma' mix-xeni kollha li kellu impossibbli tinsa x-xena li jagħmel il-Verdala. Fl-Arusa meta ffilmjajna hemmhekk. Iffilmjajna konna fil-Verdala u minn għandu għammen tal-Verdala huwa palazz majestuż sabiħ u għandek dak it-taraġ kbir sabiħ li jasal għall-entratura prinċipali tal-palazz.
U punt minnhom il-bib tellajtu hemmhekk, literalment, quddiem il-bib prinċipali tal-palazz, kulħadd taħtu jagħmel bżonnijiet tiegħu eżatt fin-nofs. U kulħadd tares lej ħarkem OK Home, bringing life to your home. Kim Marzu li għadda, rajnek it-Teatru Manuel fil-produzzjoni Private Lives, l-era ta' tletinijat, kont vera edha tħossok komda fija u literalment affettwat lek anke l-gwaddarobba tiegħek. Ħafna, iva, faxtrajt libsa ta' dak iż-żmien u mbagħad għax vera dħalt fiha dak l-istil tal-kostum, ix-xar, l-irtok, u issa sabiħ ħafna. Dik il-produzzjoni kienet fuq weekend wieħed jew fuq żewġ weekends? Żewġ weekends. L-ewwel weekend mar kollox ħarir. Iva. It-tieni weekend ġratlek waħda mill-iktar biżgħat tiegħek. Vera, l-ikbar biżgħat għat-tur li kif kemm ili 15-il sena nirreċta f'produzzjonijiet iżjed intensivi f'termini ta' forsi qajjat u anka frekwenza ġili kelli produzzjonijiet ġimgħa sħiħa, produzzjoni wara l-oħra, ġurnata wara ġurnata, mingħajr waqfien. U dak kelli break ta' ġimgħa. Ġimgħa. Telaq li leħni. X'għamilt? Kif ovvjament irrealizzajt li qed titkellem u l-leħem mhux qiegħed hemm? Fil-għodu kont omtu leħni kien diġà tjilab daqsxejn u iżjed maddit il-ġurnata, iżjed beda jitlaq u bdejt nipprova imbellaħħa li l-nifsi li mandi xej li ħajaddili u nixrob lasel u nieħu l-ħelu mort għandi spiżerija biex narax nista' nieħu hekk. Għattu hija se jgħaddili. Wasalna l-ħin tal-performance. Ġifieri mort it-teatru. Mort it-teatru. Għadek temmen li ħad titkellem. F'dak il-punt bdejt kelli naffaċċja daqsxejn realtà li isma' leħni qed imur għall-ar mhux għall-aħjar. X'għamiltu? Mbagħad nirringrazzja minn hawnhekk lill-crew u l-cast kollu, l-cast kien vera ta' appoġġ kbir għax jiena vera bdejt ninkwieta taf kif wara dak ix-xhur kollu ta' rehearsals u hekk ta' provi tibda tgħid mamma mija. U il-crew kien vera professjonali u li għamlu taħt id-direzzjoni ta' Merim Galja għamlu li mikrofonu. Għamlu li mikrofonu u l-għada wkoll kelli l-istess problema li kien il-ħadd u bl-istess mod b'mikrofonu irnexxiel. Min jaf qalbek kif kienet imterta? Kont ħammut. L-iktar, literalment jisu ħmar il-lejl, taf kif li tkun toħlom u daw il-momenti bħal pereżempju jiġi kazami ma studjajt ċalih, dak il-moment. Dik it-tip ta' moment hekk, imma kienet verità. Ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami, kif niġu lura ħan nitkellmu fuq is-serje The Woman of the George Cross Island, waħda mill-iktar biċċiet ta' xogħol sbieħ li kellna fuq dan l-istazzjon fl-aħħar tas-sena li għaddiet, naf li huwa proġett tal-qalbek ħafna, u apparti minn hekk ukoll nitkellmu naqa' fuq l-anniversarju meta kien ix-xahar li għadda, le? Ix-xahar li għadda. Ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami kif niġu lura inkomplu l-konverzazzjoni ma' Kim. Però qabel inħallikom nixtieq infakkarkom malajr li għandna kompetizzjoni għaddejja jekk għandkom kelb jew qattu sid-dar tistgħu tipparteċipaw fiha. Din il-kompetizzjoni hija miġġuba lilna grazzi għal Purina Pro Plan. Irridu naraw il-klip ta' testakom, nixtieq narawhom fin-natura, ejdu nara għalfejn huma daqshekk għal-qalbkom u għalfejn daqshekk prezzjużi għall-familja tagħkom. Fuq kollox dak ir-ritratt li tibatuli grazzi għal Purina Pro Plan jista' jrebaħkom rigal ħajgawduh huma stess. Ġifieri pratikament tkunu qegħdin tagħmlu biċċa xogħol tajba jekk tipparteċipaw. Ħammorru fażejra ta' riklami, pariri kummerċjali, grazzi għalihom qegħdin hawnhekk jiġbru ħudu ħsiebhom u niltaqgħu minn hawn ftit ieħor iqgħu hemmhekk. When leading an active lifestyle, joint care is essential. The Flexies range is a tailored solution to keep your joints healthy and flexible. Flexies Fortify is a powerful dose of natural collagen, preserving and regenerating the joint cartilage. The Flexies range is available in pharmacies. Mini skirt on, take my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. 2 foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all. Esprit, level 1 at the point.
Total Tools, super on quality, super on price. Impact Drill, 680 watts, variable speed control, forward reverse switch u hammer function għal prezz ta' 45 euro u 60 ċentesmu. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Kun, made for meat. Premium sauces made with quality ingredients for natural barbecue enjoyment. Made with love. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. My skin has always been on the dry side. I feel like everyone has better skin than me. I feel like my skin is a lot more juicy. OK Home Summer Sale throughout June. OK Home. Bring life to your home. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilaqkom lura l-Prime Time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba ta' Kim Dalli. Qabel tlaqna riklami bdejna nsemmu l-proġett li stajna narawk fuq One fl-aħħar tas-sena li għaddiet, The Woman of the George Cross Island. Naf li huwa proġett tal-qalbek ħafna Kim. Ħafna. Huwa proġett li ħdimt miegħu ma' Sharpshoot Media taħt id-direzzjoni ta' Justin Farrugia. Huwa dokudrama maqsum f'8 episodji li jiffoka fuq il-kontribuzzjoni tal-mara Maltija matul it-tieni gwerra dinjija. Għalija inkredibbli l-attenzjoni għad-dettall li kelkom. Pratikament minn xena l-oħra dik li kienet timpressjonani, l-attenzjoni għad-dettall li hemm. Iva, u Sharpshoot kienu inkredibbli. Jiġifieri kif qed tgħid inti l-lajn għad-dettall li kellhom u anke ovvjament ir-riċerka li saret kemm min-naħa tagħhom bħala viżwal u ovvjament min-naħa tiegħi minħabba l-kontenut u l-kitba kien proċess interessanti. Mort iltaqa' mal-familji ta' daw in-nisa? Iva, ġifieri iltqajna mal-familji kemm Malta u anke morna barra minn Malta biex niltaqgħu magħhom. Grazzi għalihom laqgħuni f'darhom tawni aċċess għad-dokumenti u djarji privati li kien għadu ħadd marhom. Ovvjament għamilt ħafna riċerka l-Arkivi Nazzjonali ta' Malta minn hawnhekk insellmilhom, għenuni ħafna, kien proġett interessanti ferm. Min jaf x'emozzjoni la darba mbagħad tara l-proġett twetta wara dak ix-xogħol kollu meta bdejt taraħ fuq l-iscreens. Iva, emozjonajt ruħi, l-ewwel darba li rajtu hekk qabatni l-bart. Għax ovvjament tkun irnexxielek tagħlaq proġett. U li tara li daw in-nisa li ilhom tant ma jissemmew u tant għamlu, tant kienu qalbina. Kemm f'dak iż-żmien matul il-gwerra u anke x-xogħol tagħhom wassal direttament lil mara Maltija tingħata d-dritt tal-vot fl-1947. Ġifieri mara Maltija qabel ma kellix dritt biex tivvota u kien grazzi għax-xogħol li għamlu matul il-gwerra li huma speċitaw il-prova li isma' aħna bexxejna pajjiż meta l-irġiel kienu qegħdin jagħtu l-kontribut dirett tagħhom fil-militar. Mela għalfejn aħna m'għandniex niġu avdati bid-dritt tal-vot. Bid-dritt tal-vot. Kim, ix-xahar li għadda kemm laqtom iż-żewġin inti u Daniel? 5 snin. 5 snin. Inti u Daniel kontu ltqajtu on set, le? Ija ltqajna on set ta' deċeduti 13 sena ilu. 13 sena ilu. Kull min kien mistieden qed tiġtaqkom 5 snin ilu kulħadd jgħid kemm kien tix spettakolari. Konna ħadna pjaċiri. Preparajtu żifna wkoll. Hija kienet bit-tema wkoll għax ovvjament inħobb kif taf tajjeb Owen daqsxejn tema ta' dak iż-żmien kien tema tal-erbajnijiet fil-fatt. Kull zita fuq dik iż-żifna li għamiltu fit-teċ, għattu tipprattikaw għadda? Iva, le konna morna lezzjonijiet, iva. Fejn kontu tipprattikaw? Konna morna ġa studio u kellna l-lema u ovvjament tajnja il-kanzunetta li xtaqna u għadna nitalmu l-passi. Issa, Daniel mhux qiegħataw bejnietna. Min tal-limhom l-ewwel il-passi inti jew? Jien għandi background ta' sfin. Ġifieri kont fantaċ mela. Iva, jien għandi background, għamilt snin twal nisfen, ġifieri Daniel m'għandux dik il-background, ġali għak għadda xejn zed faċli. Kont fil-vantaġġ mela biex battom il-passi. Kim, grazzant tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Napprezza ħafna tal-li sibt il-ħin, għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt hawnhekk miegħi. Lejla grazzi għal Fior de Vita ħan niffaċilitawlek ħajtek fil-kċina. Fior de Vita tikkombinaħ mal-ingredjenti favoriti tiegħek, żgur jirnexxilek toħroġ toma perfetta kif ukoll
grazzi għal jogiti ħatitlaq minn hawnhekk b'ħafna tomit tajbin. Tista' tgawdihom fil-format klassiku bil-misħun jew inkella issa li saħansew it-temp tista' wkoll titrasformhom f'xarba friska u jkollok iced teas naturali. Grazzi għal Sejra Bajjada u Sky Spirit Fitness Lounge għalik għandna ktieb bil-fuq minn 40 riċetta differenti kollha kemm huma vera tajbin għall-ikel però wkoll tajbin ħafna għal saħtek. Ġifieri żgur ħadħu gost. Grazzi ħafna. Tikolhom u tippreparhom. Il-kampanja Saving Our Blue fih dan il-Ministeru għall-Ambjent, Enerġija u Intrapriża għandha lan li tqajjem kuxjenza fuq il-plastik li jintuża darba biss u l-effetti li għandu fuq l-ibħra tagħna, fuq l-ambjent u fuq il-ħlejjaq marittimi. Madwar id-dinja kollha, ħafna skartu plastik qed jispiċċa fl-ibħra tagħna li jikkawża ħsara lill-ekosistemi u speċi marittimi. Għalhekk, din il-kampanja tinkoraġġixxi l-poplu biex jissepara l-iskart b'mod għaqli, inaqqas il-skart u jagħżel prodotti alternattivi li huma iktar sostenibbli minn dawk li jintużaw darba biss. Fil-kampanja Saving Our Blue għandna diversi inizjattivi u proġetti u din is-sena nidejna proġett mill-iktar teknoloġiku, proġett ta' realtà virtwali, Virtual Reality. Dan il-proġett għandu il-għan li jipprovdi esperjenza unika lill-udjenza fejn turi sbuħija ta' żoni protetti marittimi tagħna, magħrufin bħala Marine Protected Areas. Dan il-proġett jigwida lill-udjenza fi vjaġġ tul diversi siti marittimi biex jifhmu u jitgħallmu aktar dwar l-importanza li nipproteġu l-ibħra tagħna. Allura, x'inhuma dawn iż-żoni protetti marittimi? Dawn iż-żoni huma postijiet ta' importanza ekoloġika u huma protetti sabiex fuqhom innaqsu kemm jista' jkun l-impatt negattiv u nissalvagwardjaw speċi li jgħixu fihom. Il-Virtual Reality jikkonsisti minn bosta filmati fejn wieħed jista' jilbes headset quddiem għajnejh u fih ikun jista' jħares fejn irid madwaru u jilma' habitat u speċi differenti b'mod realistiku daqs li kieku qiegħed fil-post, daqs li kieku qiegħed taħt l-ilma. B'kollox, wieħed jista' jesperjenza 7 siti differenti minn dawn iż-żoni protetti marittimi li huma iċ-Ċirkewwa, Kemuna, Taċenċ, Stoker Cave, Imperial Eagle and the Statue of Christ, id-Dwejra u Għajn Tuffieħa. Dawn huma postijiet li huma ferm diffiċli wieħed jaċċesshom waħdu, iżda permezz ta' dan il-proġett wieħed ikollu ċans li esplora u japprezza dawn iż-żoni. Segwi s-siti soċjali tal-kampanja Saving Our Blue biex tkun tista' tinforma ruħek fejn int tista' tesperjenza din il-Virtual Reality Experience. Għal-ġenerazzjoni żgħira, parti mill-kampanja Saving Our Blue, hemm ukoll proġett ta' web app, blob interattiv mill-isbaħ, lan ta' dawn il-lob u li titqajjem aktar kuxjenza dwar il-ħsara fuq il-ħlejjaq marittimi kkawżati minn skart mormi bla doċċ, speċjalment minn dak l-iskart li jiġi mill-plastik li jintuża darba biss. Wieħed jista' jaċċessa dawn il-lob minn fuq is-sit savingourblue.gov.mt fejn l-iskopu li min qed jilagħbhom jitgħallem fuq prodotti alternattivi u prattiċi sostenibbli biex innaqsu l-iskart marittimu u nkunu parti mis-soluzzjoni u mhux mill-problema. Lura għal prime time qabel ma nħallikom il-lejla nixtieq nfakkarkom malajr li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' AAA Affordable Appliances fej pratikament qegħdin intukom iċ-ċans li kull darba li tivvjaġġaw qatt ma jkollkom il-ħwejjeġ tagħkom imxin. Biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni vera faċli rridu naraw ritratti tal-ħadida tal-modija tagħkom li għandkom id-dar bħalissa jbatunna ritratt ta' dik il-ħadida tal-modija permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook jew inkella Instagram u grazzi għal AAA Affordable Appliances pratikament tistgħu terbħu ħadida tal-modija li tanti kompatta u tanti żejra u ħafifa li tistgħu tivvjaġġaw biha anke meta tkunu qegħdin issifru b'sempliċement hand luggage għax tanti żejra u ħafifa li tingħalaq li mhux se toħdilkom spazju u laqqas se taqlilkom il-bagalja tagħkom. Qed nistennew il-parteċipazzjoni tagħkom qed nistennew ir-ritratti minn għandkom. Minn hawnhekk nixtieq ngħid grazzi lil Żara li ħadu ħsieb jipprovduli l-ħwejjeġ nagħmel l-appuntamenti tiegħi għal magħkom għal għada sa dan it-tant nixtieqkom il-lejl it-tajjeb komplu segwu l-istazzjon favorit tagħkom. L-istazzjon għan ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. If it's bacon, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Experience life with Bridgepoint.
OK Home. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Eva Garden. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.